Fil-van tal-muġew ġej għat-talim tassew, mit-tnejn sal-ġimma d-dutrina jmorru, nħar terbale għaliex għandhom igorru. Suq, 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 dar il-kantuniera dal-waħt jasal hawn, eġaħ tistrina kif spiċċa bim bum bam. Tlajna fil-van u nitkelmu bdejna, bl-akbar ħabib tagħna ħdejna pok ġejna. Suq, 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 Prefett Michael, dawarna lejn it-triq tal-feliċità. Suq, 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 Michael Prefett, f'din il-lejla ta' staġun perfett. Suq, suq, suq. It-tfal kollha jafu diġà lil-Prefett Michael se jgħaddi mix ħadd U lil-pajsaġġ se jkun bħal isbaħ ritratt. ġewwa trid torri traffiku granġux, Iżda Prefett Michael jaf minn fejn għandu jdur, jikser minn triq l-iktar sekondarja. u malajr ninsabu ġewwa ħilsa area. It-tfal kollha jafu diġà li kif jaslu fil-bitħa. Jilqabu logħba ballun fiex żgur. Issa l-lezzjonijiet għaddew u ġalmu dwar kif iġġibru hekk sew. Is-superjur blong ċempel il-qampjena, fosthom hemm mintu jiena. Suq, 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 Prefett Michael, dawarna lejn it-triq tal-feliċità. Suq, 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 Michael Prefett, f'din il-lejla ta' staġun perfett. Suq, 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 it-tfal kollha lejn id-dar, għalenin il-kolli kantaw, u kull min jinżel lilu jgħodu ċaw. Il-lejl it-tajjeb ħol sabiħ. Suq, suq, suq.